Ix-xahar li għadda n-numru ta' persuni qiegħda niżel bi kważi 7% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wriet li f'Ottubru li għadda kien hawn ftit aktar minn 1600 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Il-qgħad naqas fil-kategoriji kollha tal-età ħlief dawk ta' taħt l-24 sena. Anke dawk li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol bejn madwar 5 xhur u sena naqsu. Iżda skont informazzjoni mogħtija minn Jobs Plus lill-NSO, l-akbar tnaqqis tal-qgħad f'pajjiżna kien ta' dawk li ilhom jirreġistraw għal aktar minn sena. Anke n-numru ta' persuni b'diżabilità qiegħda naqas fejn f'Ottubru ta' din is-sena kien hemm 12 persuna anqas minn Ottubru tas-sena l-oħra. Dan anke fi sfond ta' bosta miżuri li tħabbru f'budgets ta' Gvern Laburista fejn il-persuni b'diżabilità li jaħdmu biqlieħ fis-suq tax-xogħol aktar minn triplaw fl-aħħar snin. L-NSO spjega li viċini 3/4 tal-persuni b'diżabilità qiegħda huma rġiel. Ix-xogħol klerikali kien l-aktar xogħol infittex mill-irġiel u n-nisa li qed jirreġistraw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.